qatt m'hemm l-ebda żblok fin-negozji bejn l-MUT u l-Gvern dwar il-ftehim kollettiv tal-MCAS. Dan minkejja l-ftehim ilu l-iskada iktar minn 2 u 9 xhur. Aħna l-proposti tagħna lill-Gvern għamilnihom kollha. Issa jibda jkollna ir-risposti, jrid jgħidilna l-Gvern dik qed naċċetta, dik mhux qed naċċetta, dik forsi dik nibdluha, imma xi ħaġa jrid jiġi. Jekk mhux se jiġi xejn, ħanibqgħu kif aħna. Andrew, s'issa għadu ma tagħkom l-ebda ħil? Le, deadline m'hemmx, id-deadline huwa l-bieraħ il-braħ tlula, sentej huwa deadline. Għal din ir-raġuni 3 filgħodu l-letturi nġabru fl-MCAS ta' raħal ġdid bajta waħda. Tuna dak li hu ta' bidritt tagħna. Fl-akbar protesta li qatt tagħmlu l-letturi tal-MCAS huma saħqu wkoll li huma mhumiex letturi tat-tieni klassi, anke minħabba l-fatt li hemm letturi li jgħalmu f'livell ta' masters. Madankollu il-Gvern qed jibqa' jwebbes rasu u ma jagħtihomx dak li qed jitolbu. Messaġġ li nixuq ngħaddu għali aħna maħniex second class lecturers, aħna letturi gradwati, kwalifikati daqsku kull lettur ieħor. Libsin l-iswed propju għax this is a very sad day today li it's the first day academic year tal-sena akademika u qegħdin hawn nipprotestaw minflok qegħdin fil-klassijiet tagħna u ngħaddu in-knowledge li tlaħaq ftehim li tissolva sitwazzjoni għax ħadd mhu kuntent fiha kif issolva il-collective agreement tal-primarja u tal-privat issa jmiss aħna wkoll. Ir-risposta għadna ma ħadniex u ta' dwejjaq li nidħlu għax-xogħol f'dan l-ambjent meta aħna għandna sajf sieħ nippreparaw u nlestu biex nidħlu u nagħlmu lill-istudenti kif jagħmlu letturi ġenwini oħrajn. Dak li ħaqna bħalma ħaqqu ħadd ieħor jieħu naħseb huwa ferra naf li naħdu ħana wkoll. Il-messaġġ huwa li kemm jista' jkun ningħataw kundizzjonijiet ta' kif għandu jkun lecturer f'dan il-livell professjonali mhux biss kuntratt skadut kważi 3 snin. Nixtiequ li nagħtaw paga illi għadenja għat-tieni l-aktar istituzzjoni kbira post-sekondarja u naħseb illi ħaqna il-paga ġusta tagħna. U aħna nagħmlu minn level 1 sa level 6, vordiri, it's across the board. Maħniex lecturers għax nagħmlu livelli baxxi inqas nerġa' ngħid min ħadd ieħor. Jiena fil-kassija jnallem livelli baxxi u nagħlem livelli 6 wkoll. So makes no sense. So, li nibqgħu inkaxkru saqajna biex nuħdu dak li hu ħaqna fl-aħħar mill-aħħar qed niċċaħdu minn dak li hu bid-dritt tagħna bħal kull ċittadin. L-affarijiet li ħaqna aħna maħniex qed nieħduhom, allura llum qed nipprotestaw biex nagħtu messaġġ. Il-President tal-MUT Marco Bonnici konferma wkoll li l-MCAS mhux ser twaqqaf id-direttivi. Anzi, ħabbret numru ta' direttivi ġodda. It-3 filgħodu kien evidenti id-dispjaċir fuq l-uċuħ tal-letturi, kemm ta' dawk li jgħalmu fil-kulleġġ tal-Mosta kif ukoll ta' dawk li jgħalmu raħal ġdid, e kif sfortunatament kellhom jibdew din is-sena b'dan il-mod, il-bot mill-klassijiet u mill-istudenti.